Ikomplu joħorġu iktar reazzjonijiet pożittivi wara l-abbozz ta' liġi li ressaq il-Partit Nazzjonalista sabiex l-ambjent jiġi introdott fil-Kostituzzjoni bħala dritt fundamentali tal-bniedem. L-organizzazzjoni Extinction Rebellion Malta faħret il-proposta tal-Partit Nazzjonalista fejn wara laqa li kellha mad-deputat Derin Karabot saħqet li dan l-abbozz huwa tassew innovattiv. Dan hekk kif kliem l-organizzazzjoni l-Partit Nazzjonalista irrid jiddefinixxi il-kelma ambjent billi attribwija mal-importanza tas-saħħa mentali, l-estetika ta' pajjiżna, l-isferi soċjali ta' madwarna kif ukoll kif l-ambjent jaffettwa id-dritt tal-kelma ħilsa. Extinction Rebellion Malta qalt li taqbel b'mod sħiħ ma' dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista filwaqt li tissuġġerixxi li tingħata iktar importanza dwar kif l-ambjent jaffettwa b'mod dirett is-saħħa tal-bniedem. L-organizzazzjoni tappella sabiex kull min għandu l-ambjent għal qalbu jingħaqad kemm magħha kif ukoll mal-Partit Nazzjonalista sabiex verament Malta tkun pajjiż li jmexxi bl-eżempju fis-settur ambjentali u jkun hawn futur aħjar għal kull individwu. Permezz ta' dan l-abbozz il-Partit Nazzjonalista qiegħed jiftaħ id-definizzjoni ta' ambjent sabiex tfisser kemm arja, ilma u art kif ukoll l-ekosistema u dak kollu li jifforma parti minnha, inkluż ir-riżorsi naturali u fiżiċi li affettwaw il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha. Permezz ta' dan il-pass l-ambjent ifisser ukoll il-kundizzjonijiet soċjali, il-kultura kif ukoll il-koerenza estetika. Apparti dan b'dan l-abbozz għall-ewwel darba f'pajjiżna se tingħata l-awtorità għall-infurzar bil-liġi fejn f'każijiet ambjentali l-qorti tkun tista' tara jekk kienx hemm ir-riskju jew azzjoni attwata diġà ta' ħsara ambjentali. Dan kollu juri bil-fatti kemm il-Partit Nazzjonalista huwa l-vera vuċi ta' dawk kollha li għandhom għal qalbhom l-ambjent u kemm bħala partit fil-gvern dejjem kien pionier f'dan il-qasam.